Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela żvela kif wara li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg stiednu għal kafè fid-Dar Ċentrali mar jirrapportaħ lil qorti li huwa implikat f'mewt ta' persuna. Dr. Bela qal li wattella l-qorti mill-Pulizija brabta mal-implikazzjoni li saret mill-Kap Nazzjonalista għalli dan juri sa fejn kapaċi jansal il-Partit Nazzjonalista, l-istess partit li qal li jrid jitfgħu il-ħabs għax maċċettax li jiddaħlu immigranti f'Malta waqt il-pandemija. Għalli jekk Bernard Gregg irid tkun kredibbli għandu l-ewwel jippubblika l-kontijiet tal-partit tiegħu mhux jinħeba wara l-awditur u jara x'qed jagħmlu d-deputati tiegħu u mhux ikompli jiddefendi deputati bħal Tony Bezzina li qal li ilu snin ma jersaq lejn ix-xogħol mal-Gvern. Il-Prim Ministru staqsa lill kap Nazzjonalista kif u min ħallaslu 60,000 euro pendenti li kellu f'taxxi wara li qal li kien ilu jevadi t-taxxa minn qabel ma sar kap. Il-mexxej Laburista qal li għall-kuntrarju tal-Kap Nazzjonalista id-deċiżjonijiet jaħdhom qiebsa kemm huma qiebsa qal li jrid jaċċerta li l-politika tibqa' ta' servizz lejn il-poplu u lejn ħadd aktar. Semma r-rapport tal-Kummissarju tal-Standards li sab ksur ta' etika spjega kif qat għal dak li ddeċida l-Kumitat Parlamentari li talab illi jintraddu flus li tħallsu żejda kif fil-fatt sar. Il-Prim Ministru qal li fl-istess jiem feġġew ċirkostanzi ġodda u f'dak il-mument kienet meħtieġa ir-reżenja ta' Clayton Bartolo. Innota li dan il-proċess ta' skrutinju fuq il-politiċi daħlu b'riformi ġodda ta' Gvern Laburista għax qabel fi żmien Gvern Nazzjonalista il-politiċi u l-partiti ma setgħux jiġu skrutinizzati. Irrifera għal ftehim kollettiv iffirmat din il-ġimgħa li se jara żieda sostanzjali fil-paga u fil-kundizzjonijiet ta' 33,000 ħaddiem għalli dan kien possibbli għax Malta għandha ekonomija b'saħħitha. Fl-istess waqt qal li pajjiżi bħar-Renju Unit, Franza u l-Ġermanja qed jiffaċċjaw kriżi minħabba l-politika ta' austerità. Sostna li l-Gvern Laburista żied mill-ġdid il-Children's Allowance, il-pensjonijiet, l-għajnuniet għal persuni b'diżabilità u se jnaqqas it-taxxa ta' dħul fuq il-ħaddiema bid-doppju ta' kemm wieħed. Dr. Bela qal li l-Partit Nazzjonalista jħares lejn għawdex għal voti biss waqt li Gvern Laburista sa pixxol għall-Awċin f'Għawdex stess tant li llum huma biss 50 persuna fuq il-kodba tal-qatt f'Għawdex kontra 750 li kienu jirreġistraw qabel l-2013. Dr. Roberta Bela qal li l-Partit Laburista jibqa' jkun ta' suċċess sakemm jibqa' gwidat mill-ġustizzja soċjali u qiegħed aktar ħidma biex il-Partit Laburista jibqa' jiġġedded biex jkompli jwettaq il-ġid għal Maltin u l-Awċin kollha.